l-akbar sfida li kellu illi ma jkrollax l-swieq internazzjonali fejn l-Istati Uniti huma dipendenti meħabba d-dejn inkredibbli li għandhom. Fil-fatt id-dejn tal-Istati Uniti irdoppja ta' Barack Obama, jurik jiġifieri l-peace li għandu l-pajjiż minn $10 trillion għal $20 trillion. Għasbis nkunu nafu dan numru xifissru. Imma rnexxielu fl-istess ħin ma kellekx fallament tal-banek, ma kellekx fallament tal-organizations internazzjonali pal World Bank, pala World Trade Organization. U dan huwa taġieħ kbir leadership ta' Barack Obama. Meta niġu mbagħad għal dal policies speċifiċi fil-pajjiż tal-Istati Uniti għandek raġun u naħseb illi hija waħda mill-issues, jekk mhux l-issue, illi tista' tagħti riżultat kontra Hillary Clinton, is-suċċessur tiegħu bħala representative, bħala nominee tal-Partit Demokratiku, fis-sens illi f'dawl ġimgħat qed naraw, inti semmejt fis-settur tas-saħħa, dil-famuża Obamacare. L-esperiment li għamlu illi trid jew ma tridx, taqbel jew ma taqbilx, il-fatti huma li huma qed naraw il-premiums, qed naraw il-costs, qed jirdoppjaw, qed jirtriplaw, u dan qed jiġri diġà, mhux m'hemmx speculation jew xi tieri. Sentendi, jekk inti ikollok policy li qed tipprova ddaħħal il-kulħadd fija, l-ewwel qed ikun hemm dak li nsejħulhom teething problems. U dan huwa in real time li qed jiġi. It-tieni net, inti biex ikollok skema fejn kulħadd ħajkollu healthcare, sentendi ħadd irid iħallas għalih, jiġifieri illi taqleb minn private healthcare scheme jew mix ta' private public għal public healthcare scheme illi m'għandi l-ebda dubju illi kulħadd kien qed jistenna dan li jiġi. Probabbli li ma xtaqux illi qed jiġi qabel l-elezzjoni. Imma fil-fatt qed jiġi u naħseb illi ħatkun waħda mill-varjabbli l-kbar li tista' tagħti rebħa lill-partit oppost Repubblikani li f'dal każ huwa nominee tagħhom huwa Donald J. Trump.